Annunzjata, dan il-Witfert ili huwa wieħed mill-aktar pittoreski f'Għawdex, b'xenarju li ma jitqabbilx. Il-wit tal-Annunzjata, li kellu nixxijata abbundanti ta' ilma li jaqgħu għall-ġolwit ta' Xlendi, ħa jismu mill-Kappella Medjavali li hemm fil-qrib dedikata lill-Madonna tal-Annunzjata. Dan il-wit pittoresk li qabel kien magħruf is-Saqqajja u wit fertili ħafna. U issa iġib l-isem ta' wit il-Annunzjata appuntu minħabba dik l-istess kappella. Dan il-qasam li hu lussus bil-ħdura kien użat mill-ordni tal-kavalleri bħala posta rikreazzjoni. Kien użat mill-kavalleri ta' Malta għall-kaċċa u llum huwa qasam importanti ħafna għall-agrikoltura. Huwa wieħed mill-aħjar postijiet għall-mixja fil-kampanja. Il-ħoss kontinwu tal-ilma ġiri minn xijat u l-akwadot li hemm jagħmlu u jagħtu l-post tranquillità u sens rilassanti. Il-funtana li sofrit ħassiru l-erożjoni ta' żmien inbniet fl-1698 minn Ercole Martino Testaferrata li kien ġie maħtur mill-Gran Mastru Ramon Perellos sabiex joħloq niċċa għan-nixxija naturali li tagħti għar-raba' f'dan il-post. Rip il-kappella hemm markata bajn tal-ilma din inbniet fi żmien il-Gran Mastru Perellos u fiha kien hemm maqtuwejn banjijiet fil-blat li fihom in-nies tal-inħawi kienu jmorru jaħslu l-ħwejjeġ fl-ilma ġiri ta' dan il-wied.